Koppji li jkunu għaddejjin minn trattament tal-IVF barra il-pajjiż ingħataw id-dritt ta' sija leave. Liġi li ntlaqet tajjeb ferm minn bosta persuni fosthom koppji omosessuali fil-preżent jistgħu jagħmlu dan it-trattament biss barra il-pajjiż. One News tkellem ma' Mel Michael Hetton li qiegħda f'relazzjoni ma' persuna tal-istess sess li spjegat kif din il-liġi taffettwa l-aktar koppji bħalhom. Koppji li weġġaw bil-mozzjoni mresqa mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li kellha l-għal tattakka din il-liġi. Mozzjoni li saħansitra assjenew minnha membri tal-Oppożizzjoni stess. Sedin nara aktar bħala diskriminazzjoni kontra familji li huma differenti, forsi mill-familja tradizzjonali. Nixtieq ikkummenta wkoll imma f'xaġa pożittiva l-fatt li kien hemm ċertu membri parlamentari min-naħa ta' nazzjonalisti li xorta astjanew minflok ma marrux mal-partit tagħhom għalkemm ma kellhomx vot ħieles xorta astjanew. Dik nara xaġa pożittiva, hemmhekk qed nara li rebħet il-moralità u l-etika u l-imħabba fl-aħħar mill-aħħar għax indunaw li din liġi hija diskriminatorja. Mel stqarret li hija aħbar pożittiva ħafna li l-Gvern irid ibiddel lat dwar il-protezzjoni tal-embrijun biex koppji omosessuali jkunu jistgħu jagħmlu it-trattament tal-IVF f'Malta. Tibdil mistenni ħafna minn dawn il-koppji li jixtiequ jibnu familja. Fil-verità dan huwa tibdil bżonjus. Nifhem li liġi ħaddum biex tinbidel, jkun hemm ħafna diskussjonijiet għax l-Embryo Protection Act hija restritta ħafna. Imma hija bżonjuża. Jekk aħna nixtiequ nkunu pożittivi, jekk aħna nixtiequ nagħtu drittijiet lill-familja, aħna fil-Unjoni Ċivili għedna mela koppji tal-istess sess jistgħu jkollhom familja, għandhom dritt ikollhom familja. Però għad fadilna din liġi li twaqqafhom milli jkollhom familja. Se nara b'tibdil huwa bżonjuż u nasab hemm ħafna nies qed jistennew għad inbidel. Mel kellha appell għal dawk in-nies li huma kontra li persuni bħala ikollhom it-tfal. U dawk in-nies li jaħsbu li huma kontra li nies omosessuali jkollhom it-tfal, ngħidlhom intaqgħu ma' xi ħadd li huma omosessuali li jħobb it-tfal. Jettemmen bisħieħ li meta qatt issir ġenitur mhux se jkollha xejn anqas minn persuna eterosessuali u li se tkun qed tħobb lill-ulieda daqs kull ġenitur ieħor. Ifhem jien naħseb li ħankun l-istess tip ta' ġenitur daqs persuna eterosessuali, ma narax differenza bejn sesswalità u oħra fis-sens ta' kif tkun ma' tfal, fil-verità. Jiena kieku jkolli tfal ħanħobbhom, anki l-fatt li mort daqshekk postijiet differenti, għamilt l-IVF, inkun għamilt trattamenti biex ikolli tfal, sinjali nridhom u sinjali nħobbhom.